Is-Soċjetà Santalina l-Banda Duke of Connacht's Own tippreżenta il-Marx tal-Ġimgħa. Merħba fir-rokna il-Marx tal-Ġimgħa. Għal din ir-rokna, illum għażilna l-marċ Joeann li għandu kompożizzjoni tas-surmast mikpat minn maestro Francis Zammit. Dan is-surmast magħruf bħala l-ixto. Is-surmast Francis Zammit kien bandist, għalliem tal-istrumenti tar-ram il-diversi allievi fil-każin tagħna u għal diversi snin kien assistent surmast mal-Banda Duke of Connacht. Tant illi huwa dan fil-karra ta' assistent surmast sal-aħħar nifs ta' ħajtu. Huwa miet nhar l-ewwel ta' Diċembru tal-1991. Din is-sena taħbat it-30 anniversarju mill-mewt ta' dan is-surmast. Il-Marċ Joeann magħruf mal-każin tal-Ama bħala l-Marċ tal-Liri, kien popolari ħafna fis-snin 80 u snin 90. Mill-ewwel compact disc irrikordjata mill-Banda Duke of Connacht mal-Briju Elenjan taħt it-treġġija tal-eks-surmast Andrew Golero nisimgħu l-Marċ Joeann tas-surmast mikpat minn maestro Francis Zammit l-ixto.
Dak kien il-marċ Joeann tas-Sur Mast Francis Zammit. Din ir-rokna l-marċ tal-ġimgħa kienet miġġuba lilkom mill-preżentatur Daniel Vella, produzzjoni Marċef Studios, bil-kollaborazzjoni ma' Sur Eric Busuttil, chairperson tal-Kummissjoni Tik.